Senjuri, semilkom, is-serata tajba naqakom għal-programm ieħor mis-sensiela Pjazza fuq One HD. Illum se niftu diskussjoni billi nitkellmu dwar il-Partit Nazzjonalista u l-istat li jinsab fih għal dak li għandu x'jaqsam ma' diversi stqarrijiet li saru matul dawn l-aħħar 48 sija, speċjalment fejn għandu x'jaqsam ma' membri jew esponenti tal-istess partit li ħarġu fil-beraħ permezz ta' bloggers, permezz ta' kommenti, permezz ta' diversi stqarrijiet pubbliċi. Matul dan il-programm se nitkellmu dwar ma' diversi mistiedna rigward dan il-fatt u dan l-iżvilupp li tiseħħ fil-partit fl-oppożizzjoni. Għal-dastant, illum nil-qamijaj l-tlet mistiedna li huma Robert Musumeci, l-Simon Merci kif ukoll l-Charlotte Goodert, li tal-juma huma ġejjin minn diversi opinjonijiet politiċi differenti, però għandhom reputazzjoni kollha l-opinjonijiet li jesprimu fuq diversi temi, speċjalment fuq il-politika. Issa, kif spjegajt jiena fl-introduzzjoni tiegħi il-situazzjoni fil-Partit Nazzjonalista wieħed jista' jiddefinixxiha bħala l-estremisti kontra il-moderati. Għalfejn? Matul dawn l-aħħar sigħat kien hemm blog illi attakka personalment fuq is-saħħa tal-Viċi Kap Nazzjonalista Mario De Marco fejn kellu jirrispondi. Issa irridu niftakru, Mario De Marco mhuwiex xi politiku li ġi illum, huwa Mario De Marco huwa ibn Guido De Marco wieħed mill-pilastri tal-Partit Nazzjonalista li spiċċa kellu jiddefendi ruħu permezz ta' Facebook u jwieġeb u biex wieħed ikun jaf il-livell ta' sitwazzjoni li jinsab fih il-Partit Nazzjonalista. Però minkejja dan il-blog, il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil għażel illi kummenta hekk, nisimgħu. Dr. Busuttil, il-reazzjoni tiegħek għal kummenti ta' Daphne Caruana Galizia rigward Mario De Marco. Taħseb li Mario De Marco għadu qed jagħti kontribut il-Partit Nazzjonalista? M'għandi l-ebda reazzjoni fuq dak li qaleti. Mela niftaħ id-diskussjoni. Robert Musumeci, m'għandi l-ebda kumment dwar dak li qalet Daphne Caruana Galizia, pratikament huwa dumping. Mhux neċessarjament, in all fairness. Il-pożizzjoni ta' Mario De Marco fil-Partit Nazzjonalista jien naħseb li llum hija kważi kontestata. Jiġifieri Daphne Caruana Galizia, la darba se nażlu biex li nsemmuha bisimha, jekk mhix il-portavuċi tal-Partit Nazzjonalista, però hija sintomatika tal-ħsieb prevalenti. Qed tisetti l-aġenda, ma qed tisetti l-aġenda għall-Partit Nazzjonalista. Indubbiament jiena naħseb li jekk hawn xi ħadd li jista' jgħid li tissetti l-aġenda għall-Partit Nazzjonalista huwa jien fost esponenti oħrajn. Il-realtà hi li fil-Partit Nazzjonalista llum għandek dan il-ħsieb illi jekk hemm il-darba il-messaġġ ma jkunx wieħed qawwi, xatti qegħdin jaħsbu daw li l-messaġġ ma jasalx. Ġifieri almenu jekk wieħed jara il-mod kif żviluppaw l-affarijiet fl-aħħar 4 snin, donnu illi kull darba illi l-Partit Nazzjonalista ikun kawt f'dak li jgħid hemm perċezzjoni minn ċertu element li għandu influenza pjuttost notevoli fil-istess partit illi donnu il-punt mhux qed jasal għand in-nies. Dana mhux qed Ġifieri bżonn ta' istigazzjoni? Iva. Ġifieri jidher illi il-messaġġ irid jidher billi jkun hemm aġir manifest. Ġifieri aħna dana rajnieh, ġifieri rajnieh qudiem il-qorti, kellna l-Onorevoli Azzoppardi, każ li rrid ngħid huwa trivjali ġie blown out of proportion biex ikun hemm messaġġ. Issa jidher illi donnu dawk l-elementi oħrajn. Dawk l-elementi fil-Partit Nazzjonalista illi huma anqas forthcoming, donnu illi qed jinbatilhom messaġġ fis-sens illi isma' dawna jridu juru l-aggressività tagħhom bħal kumplament tal. Hawnhekk għandi lil Simon Merci, inti ktibt parti mir-rapport dwar it-telf elettorali tal-Partit Nazzjonalista fejn sostnejt fuq il-fatt li l-Partit Nazzjonalista rid jiddisassoċja ruħu mill-bloggers per xorta waħda minflok jiddisassoċja. Hija aktar komplessa mill hawnhekk nirringrazzja aktar li stidentni u qed nifhem ukoll għalfejn stidentni fis-sens ma kontx nafek stidentnix minħabba opinjonista jew minħabba rapport jew kelli minħabba li jiena fil-passat fil-passat ktibt ukoll opinjonijiet ibsin fuq Mario De Marco. Vorrin kont wieħed minn dawk li. Però nixtieq nisma' għalfejn. Le bas ħanikteb fuq il-passat u nikteb fuq il-perverdiri. Ovvjament
ħanibda mill-ewwel punt anke għan-nies biex kunu ċari f'moħħ in-nies l-affarijiet. M'hemm l-ebda relazzjoni bejn dak li ktibt jien u b'dan li ħareġ issa Wordi. U ovvjament anke fil-passat meta ktibt jien. Opinjoni tiegħi kontra dak li kien jintqal li kien hemm xi konġuntura warajja. Permetti li di. Semmejtlek il-blog għalfaj. Tlaqna mill-premessa li l-blogger qed tfassal l-aġenda tal-Partit Nazzjonalista. Mentri inti ma naħsibx li tfassal l-aġenda, qed ikollha influenza iva bħalma tikollha il-social media kollha. Issa, le, mhux l-istess ħaġa, għax tfassal l-aġenda ħaġa għax għand naħseb hemm ħafna kurrenti għaddejjin, issa kien nitkellmu fuq il-Partit Nazzjonalista bħal le għandek ħafna x'daqqa waħda nista' ngħidlek kemm hemm kurrenti se kollok kurrenti nista' nitkellmu b'mod negattiv jekk nista' nitkellmu b'mod pożittiv nista' nitkellmu wkoll. Inti għandek kurrenti jista' kollok bħal meta għandek idea li esprima Salvo Mallia dwar l-abort u l-eutanasja bad kien hemm sqarrija kontra. Okay, vordi mhux bil-forsa tfassal l-aġenda, vordi ħankunu ċari fuq dawn l-affarijiet. Ovvjament ħajkollok influenza x'inti ħajkollok influenza minn nisfel għal fuq. U din l-influenza qed hemmhekk, bla dubju ta' xejn għax għandha segwaċ u għandha segwaċ qawwi. U naħseb mhux biss se tfassal l-aġenda tal-Partit Nazzjonalista, qed ikollha anke influenza fuq il-Partit Laburista anke xi nies kif Xallu taqbel miegħu li qed ikollha influenza fuq il-Partit Laburista? Bħala partit fuq membri ta' Wordi. Le, jidher ċar li l-Partit Nazzjonalista 4 snin wara l-elezzjoni ġenerali għadu ma tallimx jew kellha ma ħax il-messaġġ li bat il-poplu Malti wawċi fis-sena 2013. Naħseb jiena fis-sena 2013 il-poplu Malti bat messaġġ li l-Partit Nazzjonalista għallu ser nitolbok biex tkun fl-oppożizzjoni, ser nitolbok biex tirriġenera lilek innifsek, biex tirriġenera l-policies, biex tressa l-qudiem set ta' nies li huma li għadha pitada jistgħu imexxu lil dan il-pajjiż. U jisu bħal donnu 4 snin wara il-Partit Nazzjonalista ma femx il-messaġġ li batlu l-poplu Malti u għawċi fis-sena 2013. U sena ftit aktar qabel l-elezzjoni ġenerali, jiena l-istat tal-Partit Nazzjonalista bħalissa kif inhu llum jinkwetani. Jinkwetani li il-faxxa estremista qed terbaħ fuq il-faxxa moderata fil-Partit Nazzjonalista. Ninkwieta meta l-Partit Nazzjonalista qed juża lil Daphne Caruana Galizia jisa bħal donnu hija l-portavuċi tal-Partit Nazzjonalista u saħansitra anka jużaħħa fil-Parlament u jsemmi wkoll lill-istess Daphne Caruana Galizia fil-Parlament. U issa saħansitra qed juża lil Daphne Caruana Galizia fazzjonijiet mill-Partit Nazzjonalista. Bħala għodda ta' manuvra politika. Għodda wkoll ta' attakk fil-konfront mhux ta' avversarju politiku. Ta' politiku importanti. Tal-viċi kap, tal-viċi kap tal-Parlament. Ħanisimgħu ħaġa, permettu li tikka. Għax rrid ngħid, meta smajna issa f'dak il-klip li Simon Busuttil mari kummenta fuq Daphne Caruana Galizia. Ħassimma li fil-waqt li ma jiddefendix il-Mario De Marco. Fl-inter tiegħu jiddefendi lil Permettuli, sinjuri, permettuli. Fil-waqt li Simon Busuttil f'dak il-kummenti li tal-bira stess, illi maħassi li kellu jiddefendi lil Mario De Marco, derlu li kien komdu biżejjed biex jitkellem fuq wieħed normali, Salvo Mallia, ħannaraw. Assolutament ma jiddispjaċini xejn, naħseb illi Salvo jagħti jagħmel biċċa xogħol tajba. Mela l-ebda komment fuq Mario De Marco Salvo Mallia nistgħu nitkellmu dwaru. Dawn huma għażliet liberi. Jiġifieri jekk il-Partit Nazzjonalista wara t-telfa tal-2013 irid jassoċja ruħu ma' Sinjura Caruana Galizia, well and good. Jekk irid jassoċja ruħu ma' persuni bħal Salvo Mallia minħabba l-istili, proġetta minħabba l-kummenti tiegħu, minħabba l-mod kif iġib ruħu għaliex dik hija għażla libera ta' partit, partit li fih dan hemm mekkaniżmi demokratiċi għaliex Simon Busuttil huwa stallat b'mod demokratiku. Well and good, ġifieri wieħed. Mażul. Iva. Simon. Le fuq Malti tinkellmek mhux fuq. Fuq xi? Le għax għal installat, mażul. Naqbel perfettament ma dak li fejn Dr. Musumeci. Hija għażla tal-Partit Nazzjonalista. M'għandix dubju lek, definitivament. Imma jiena bħala persuna li tinteressani d-demokrazija u nemmen biss fl-alternanza tal-poter ninkwieta. Tistenna aħjar mill-Partit Nazzjonalista. Ninkwieta bl-istat tal-Partit Nazzjonalista bħalissa għaliex jiena naf illi l-poplu Malta wawċi ma jriġ din it-tip ta' politika. Il-poplu Malta wawċi ma jriġ politika ta' diviżjoni. Il-poplu Malta wawċi jrid politika ta' maturità, jrid politika li ma tattakkax. Jekk il-poplu Malti jrid politika differenti għandu għażla. Għandu għażla oħra.
Jekk il-Partit Nazzjonalista jrid tiġi pruħu b'dak il-mod, jekk il-Partit Nazzjonalista jħossu skomdu b'nies bħali u oħrajn, għandu dritt. Ġifieri jiena r-rating kien ċedek. Jiena qudiem pressjoni. Qudiem pressjoni illi ġiet fil-konfront tiegħi, jiena ċedejt. Ġifieri jiena qudiem struttura kbira bħal dik jiena ċedejt. Issa, u kelli għażla. Bħalli hemm oħrajn, għandek għażla. Ġifieri jekk il-Partit Nazzjonalista jrid jipproġetta ruħu b'dak il-mod, well and good. M'għandux kun hemm differenza. X'inhu jiġi allura fejn dan il-Partit Nazzjonalista? Għadu ma femx li jgħid fl-oppożizzjoni, għadu jemmen li għandu dritt u biss li jgverna, għadu laqqas biss induna li wara 25 sena mhuwiex faċli li tinbidel u għal daqstant issa donnu qed jagħmel xi manuvra id-disprata biex għall-inqas jerġa' jirbaħ il-gvern? Le, ma naħsibx. Għax dan huwa militantizmu li qatt ma ntwera b'dan il-mod, l-istil donnu sparixxa. Le, l-istil jista' jkun hemm jista' jinbidel matul iż-żmien, naħseb l-istil qed hemm u jista' hemm modi ġodda kif qed jiġu espressi li mhux bil-forsi jista' jkun kulħadd jaqbel magħhom, inkluż jien, se niddejjani. Biss ovvjament hija għażla libera. Fordina jekk tgħidli naqbilx ma' Simon jekk ma naqbilx ma l-istil ta' Salvu, ngħidlek ma naqbilx, imma jekk ngħidlek għamel sew għażlu ngħidlek iva. Fordina nista' nkun kontradittorju minix. Ok, minix, fardin inti għandek partit għandu jidaħħal in-nies, naħseb għandu kontribuċċjati u mbagħad wieħed jaċċetta l-istil jew le il-minħa jolqot. Bħal kull partit ieħor. Biss minħa l-oħra, jekk il-Partit Nazzjonalista ovvjament naħseb l-ikbar diffikultà li ħajkollhom il-partiti fil-elezzjoni li ġejja hija li jimmobilizzaw in-nies tagħhom. Naħseb dina mhux qed ngħidha biex di qiegħda nħossha li ħadd tiġi f'żewġ partiti, issa naraw. Ma jimmobilizza li ġifieri m'għadux kapaċi jimmobilizza n-nies da. Speċja allura li tkun aggressiv biex jimmobilizzu. Jista' jkollu. Jiena l-inkwiet tiegħi huwa imur oltre minn hekk. L-inkwiet tiegħi huwa li din it-tip ta' politika tista' tgerrex anke nies illi forsi ġenwinament jemmnu fil-Partit Nazzjonalista, imma jħossu li ma jridux ikunu parteċipi f'dan l-istil ta' politika u jien dik li naħseb aktar mill-istil li tista' tgerrex huma ċertu ideali li inti qed tipproġetta. Hemmhekk iva, hemmhekk jista' jkollok ċertu raġun. Per eżempju, jekk inti għandek nies li huma nitkellmu Partit Nazzjonalista li huwa partit konfessjonali jew għandu ċertu element wara ta' konfessjonali kif għandu anke l-Partit Laburista wara finalment, forsi tnejn qegħdin hemm issa mbagħad forsi wieħed jista' jkunu aktar u aktar qawwijin jew le. Li inti tieħu ċertu pożizzjonijiet issa tieħu ċertu riski. Li ta' mobilizzazzjoni. Il-biraħ tlula, kienet tgħid id-deċiżjoni issa li ovvjament il-Partit Nazzjonalista irid imur għall-attakk, jiftaħ il-televiżjoni għal Salvu Mallija, il-radio għal David Take, eċetera. Li ġifieri dawn huma kollha deċiżjonijiet li marru lura għall-oriġinali. Li mhux ix-xhur ta' attakk hemmhekk, x'issa hemmhekk se qabdu persuni oħra li jista' jkunu xhur ta' attakk, vordri ma naħsibx li fid-dinja biss jeżistu Salvu Malli jew David Take li kapaċi jagħmlu kritika qawwija. Qed tajt inti, imma skont il-partit dawn kapaċi li xhur li jista' jkollok mhux bil-fors. Li xhur li jista' jkollok hemmhekk u mhux xhur oħrajn ta' kandidati. Għandi l-Andrew Azzopardi fuq linja. Andrew, tismani? Nsellimlek. Andrew, tini l-opinjoni tiegħek dwar dak li qed jiġi f'dan il-Partit Nazzjonalista bejn l-estremisti u l-moderati l-attakk fuq Mario De Marco, x'inhi l-opinjoni tiegħek? L-estremisti inti tajda, ġifieri ma nafx blima sens. Mbagħad inkunu nafu tinkwedax, dika ħalliha f'idejja. Iva, inti għandek ma x'inti għaslin. Inti għandek bħal kull partit ieħor għandek l-ispettru wiesa ta' ideoloġiji biex ngħidlek jew pożizzjonijiet li hija normali. Ta' Salvu jiena ifimni, ma nistax nifhem Salvu huwa bniedem kolt ħafna, naxilu l-heritage popolarizzah, ma nistax nifhem il-validità tiegħu fuq livell ta' kandidatura. Naturalment, kulħadd għandu dritt ikun kandidat. Naturalment isib il-moviment politiku li jaċċettah. Fil-każ tal-Partit Nazzjonalista, ma nistax nifhem kif jiffitja, jiffiżdibil, dik hija mistoqsija kbira lija. Fil-każ ta' Mario De Marco hija ħassra li persuna fuq dak il-livell ikollu jiddefendu lilu nnifsu fuq il-Facebook u jispjega affarijiet li huma personali nafu li kien għaddej minn problemi ta' saħħa kbira, għandu tfal żgħar, għandu l-familjari, ġifieri ma nistax nifhem għalfejn il-politika taqa' f'dan il-livell. Kemm narġa' tikka lura fil-każ ta' Salvu serva wkoll għall-Partit Laburista. Serva wkoll tajjeb għall-Gvern għaliex fl-istess ħin inti għandek dikoj tajjeb illi qed tineħħi l-attenzjoni minn fuq
l-aġenda tal-gvern. Apart naturalment li naħseb jiena wkoll naqqas ukoll il-pressjoni minn fuq il-Partit Nazzjonalista b'mod ċentrali. Ġifieri naħseb Salvo bħalissa għandu jkun il-pin-up boy ta' żewġ partiti. Il-validità tiegħu fil-politika ma nafx jiena fil-fema tiegħi il-politika għandha tkun ġenerata minn nies li għandhom viżjoni, li għandhom ideal għall-inqas. Li għandhom ideal. Però taf inti Karl, inti kont involut ħafna fil-politika. Għadna bil-partiti tal-ideali, għadna bil-partiti li għandhom il-valuri u bil-prinċipi, għaliex nibża li dan kollu mar overboard u li spiċċajnu għax jużlu set ta' gruppi biex już differenti li jkunu qegħdin jipromovu l-idejat tal-minoritajiet jippruvaw jinoġbu minn kull settur u dik għalija recipe ta' diżastru se jidħol il-partit u r-rwol tal-partit fid-demokrazija. Grazzi ħafna, Andrew. Grazzi. Mela, jiena ħanuri issa l-faċċata tal-gazzetta l-kulħadd nara ħadd li għadda. F'din il-gazzetta narħat li għadda kien żvelat tal-ewwel darba li Salvo Mallija ma kienx approvat bil-mod li jidher normalment quddiem kumitat tal-għażla, iżda der sempliċement kien approvat b'telefonata li għamel il-kap tal-partit Simon Busuttil lill-istess kumitat. Quick fix, insomma, għaliex kien hemm il-pressjoni pubblika u għal dastant naraw il-faċċata tal-gazzetta, quick fix. Mbagħad ħanurik, permettili Simon, ħanurik imbagħad, ħanuri imbagħad. Mela, dik hija l-faċċata. Issa, il-bira tlula fil-għaxija, Nicole Buttigieg minn One News marret barra d-dar ċentrali għax sejħet laqa urġenti għal-kandidati u fejn mekket jaraw dak it-titli Joe Borci konferma li Salvo Mallija m'għaddex quddiem il-Kommissjoni u Borci għedt li ċempillu l-kap u ddiskuta lil Salvo Mallija. Mela, ħanaraw Salvo Mallija kif tkellem ma' Nicole Buttigieg. Simon Busuttil qed tkun qed jagħmel ftit eċċezzjonijiet għalik approvak telefonata u m'għaddejtx mill-Kummissjoni inti. Jiena kif għaddejt ma nafx ngħidlek il-verità. Ma tikkonferma li ġejt approvat b'telefonata minn Simon Busuttil. Jiena fanzjani, u jista' fanzjani da. Per eżempju, li fanzjak. Kieku miegħek nagħmel eċċezzjonijiet kemm irrid. Anki b'dak il-komment tal-aħħar lil Nicole huwa perikolus. Kieku saret barra għall-inqas pereżempju l-Ingilterra kien jiġi arrestat il dak il-komment sessista li għamel. Ħanaraw issa l-bqija tal-kandidati l-oħrajn minn xi xaddew u naraw minnu privileġġjat. Bħala kandidat tal-Partit Nazzjonalista dert quddiem il-Kummissjoni. Iva. Bħala kandidata tal-Partit Nazzjonalista dert quddiem il-Kummissjoni kandidati. Iva. Bħala kandidata tal-PN dert quddiem il-Kummissjoni kandidati. Issa kif ġejtu approvati intom għaddejtum il-Kummissjoni? Iva. Iva. Li ġaħat ikun privileġġat ma naqbel qatt. Bħala kandidat tal-Partit Nazzjonalista inti dert quddiem il-Kummissjoni kandidati. Iva. Ma tħossux li Salvo Mallija tkun privileġġjat iżejjed forsi fil-Partit Nazzjonalista meta mbagħad nafu l-istil tiegħu intet li ma tantx taqbel forsi ma l-istil. Jiena ma l-istil tiegħu ma naqbel xejn. Għandu jkun imma privileġġjat fil-partit. Laqqa xejn. Int kif ġejt approvat bħala kandidata dejt mill-Kummissjoni? Naħseb hemm proċess li għaddi minnu kulħadd. Salvo Mallija m'għaddix minnu Ma nafx, ma nistax nirrispondi. Telefonata. Ħanilek, il-kap ta' partitu minnu għandu dritt ikollu ċertu prerogativi. Ma jekk hemm regoli. Regola ma ġrawx fin-96 meta rrid Alfred Sant iżom kandidat li ovvjament ħareġ George Vella biex joħorġu l-elezzjoni mbagħad kien George Abiela mbagħad kien irrifjuta biex ma niftakarix l-istorja fin-96. Ma ċertament ma niftakarix. Żgur. Ma 96 mallum. Ma ħabra xejn ma ħalla xejn. Huwa issues ta' politika. Leader li jiena pereżempju nista' ngħidlek xi ħaġa forsi hawn nkun kontroversjali. L-għażliet li qed tagħmel kommissjoni tal-kandidati. Kienu kollha għażliet tajbin? Jiena ngħid iva, għaliex sakemm inti għandek qafas illi huwa stabbilit bir-regoli u dil-kummissjoni. Ma għandek ir-regoli ħajkollok l-affarijiet dejjem tajbin. Robert, dik kemm trid. Issa, dinja kummissjoni imwaqfa fiħdan l-istruttura ferm akbar tal-Partit Nazzjonalista. Din il-Kummissjoni Joe Borch għal eżigenzi illi għafhom Dr. Busuttil u naħseb dawk li huma qrib tiegħu
der li għandu jagħmel shortcut, juża l-privileġġ, fil-fema tiegħi m'għamel xejn ħażin, xi ħaġa diskrezzjonali aktar u aktar imbagħad. Is-saħħa tal-kap, insomma. Iva, uża u ddeċida hekk. Li wieħed illi forsi jrid jindaga ulterjorment huwa ir-raġuni għaliex jekk ħanużaw issa il-kelma privileġġ, malli qed jingħata privileġġ. Jista' jkun illi l-Partit Nazzjonalista illi ġej minn tradizzjoni konfessjonali, Dottor Merċija naħseb iddeskriva ben tajjeb, illi l-Partit Nazzjonalista l-isfond tiegħu huwa wieħed konfessjonali. Jista' jkun illi il-preżenza ta' Mallija huwa biex jaqta' darba għal dejjem mhux qed nidħol issa fil-mertu jekk hux tajjeb jew le, jew jekk jaqbillux jew le, però xi ħadd iddeċida, jew xi wħud iddeċidew illi invista li għandek ir-realtà Joseph Muscat fuq in-naħa l-oħra li wieħed irid dejjem jagħmel il-paragun, ġifieri nagħmlu ħażin jekk nitkellmu nevejkom, aħna din nitkellmu ma' Prim Ministru kap ta' moviment fuq in-naħa l-oħra. Illi nnexxielu jġib nies bħalek illi saftit ilu konna nimmilitaw f'da fil-partit li nitkellmu dwaru llum. Issa bħalek hemm eluf. Issa il-Partit Nazzjonalista għandu dik ir-realtà. U jrid jeleb dik ir-realtà. Realtà li mhijiex faċli għaliex Joseph Muscat għadu jikkonvinċini sal-lum. Naħseb intu kol. Speċjalment kif tkellimna ħadd li għadda. Li tik ir-raġuni għalfejn tkun parti minn moviment palma-mexxi minn Joseph Muscat. Inti raġun, il-Partit Nazzjonalista jinkwieta. Meta għatem eluf, evidentement. U x'kien ir-risposta salvu Mallija? Iva, imma se kien għal-forma. Diki l-assurdità. Simon, biex nikkonkludu. Simon, biex nikkonkludu. Biex nikkonkludu. Salvu Mallija u risposta biex iġib lura dawk li l-partit jirrid jagħti tikketta bħala Le, ma naħsibx. Naħseb li qed jaħsbu. Le, ma naħsibx, naħseb l-aktar. U l-attak lil Mario De Marco wkoll, Anke fuq l-attak ta' Mario De Marco, naħseb aktar kienet aktar milli kienet Defni. Ħankunu fer kif ħarax, kien hemm anke sqarrija u mbagħad qalet li mhux Defni ma kienx f'moħħi. Hi qalet Defni fil-blog tagħha li l-partitari għandhom joqogħdu attenti li ma' MPs jivvotaw bil-aktar li huma parteċipanti. Kienet ir-reazzjoni tal-blog li assoċċa b'saħħa kbira dak il-kumment ma' Mario De Marco. Ma insomma, kien Mario De Marco fil-mira, ċara kienet. Ma qatt ma semma. ċara. Kien hemm biex inkunu ferma. Tfal plural biex tattakka wieħed. Le, ma kien hemm ma kif wasalt għal dik il-konklużjoni? Bir-ritratt u bil-kummenti. Kummenti, hemmu. Il-kummenti tal-persuna stess li kitbet. Għax jew bdiet fuqu. Xarlo, biex nispiċċaw. Jiena mhux xamel Simon Busuttil, imma il-messaġġ li rrid jibgħat. Il-messaġġ li rrid jibgħat huwa li il-Partit Nazzjonalista jrid nies li huma estremisti bħal salvu Mallija. Il-mod ta' kif ġabruħu matul dawn l-aħħar 4 snin, iva, Simon Busuttil qed jibgħat messaġġ li huwa interessat biss fil-politika tal-estremizmu. Kif ġab ruħu fuq diversi proġetti ta' natura nazzjonali illi ressa l-qudiem Qiegħed fil-kontroll tal-partit. Jiena naħseb Simon Busuttil ċeda għal pressjoni. bil-kontroll tal-partit. Għandu l-kontroll tal-partit jew qed jitmexxa kontroll tal-partit. Jien ngħid li iva. Ġifieri all fairness kien ngħid li iva hija deċiżjoni tiegħu. Irrid infakkar li Simon Busuttil fl-ewwel perjodu meta kien jiena użajt stallat x'in il-kelma Fil-qosor Sinjura il-kelma meta kien mażul, kien mild. U fil-fema tiegħi kien konvinċenti. Però tant kellu pressjoni inkluż mill-Sinjura Caruana Galizia illi kienet istess illi rilevat illi da mhux effettiv biżejjed, illi kien propju f'dak il-mument, f'dak l-istant illi biddel il-vija tiegħu. Illi propju għaliex mhux fil-kontroll tal-Partit Nazzjonalista. Għaliex huwa mhux li kieku kien fil-kontroll tal-Partit Nazzjonalista kieku ma kienx jaċċetta dawk it-tip ta' attakki fil-konfront ta' nies minn tiegħu stess. Xalan Guder, Simon Merċija, Robert Musumeci, grazzi ħafna tal-li kontu magħna, xtaqna li niftu iktar, żgur li se nitkellmu iktar fuq din it-tema fil-jiem li ġejjin. Sa nifqu pawza ta' ftit sekondi kunu lura biex nitkellmu dwar l-iżvilupp f'pajjiżna.